Nilqawkom eżez aħwa Maltin, eżez aħwa Awċin, u daw kolla familja River of Love, madwar Malta u Għawdex. And I also greet all of you around Malta, around other nations who follow this message, especially if you are Maltese-speaking, because this will be Maltese today. Tomorrow it will be in English. Għada fil-għodekka għedit tkun bl-Inglis. Ejja, nitolbu għan nirċivu l-kelma tal-mulej. Misi Qaddis, tkellem inti mil-fom, mil-qaddej tijek, għatini ġuħu għadġ, u għatini revelazzjoni tal-kelma qaddisa tijek. Għamel mulej li din il-kelma tbiddilni u titrasformani biex inkomplu nwettaq il-pjan divin tijek, id-destin li jint għandek għalija, u tiġi jismek il-glorifikat fil-ħajja tijaj, dak kollu li nagħmel u ngħid f'isem Ġesu Kristu. Amen. Illum ħanorikom ftit skritturi. Bħalma tafu l-erba bħassat nagħmlu studju bibliku pjuttost dettaljat fuq tafu x'qed nistudjaw, imma fil-weekends il-messaġġ ikun daqsxejn xejra differenti. Bħalma tiġa esperjenzajtu dak kollha li intom preżenti hawnhekk. Morru fi ktieb ta' Luqa 2. Luqa 2. Fl-aħħar 3 messaġġi dal-aħħar 2 messaġġi li jiena wassaltilkom bil-grazzja tal-Alla kien fuq rigward id-destin divin tal-Alla għal ħajtek. L-ewwel tkellimna kif inti tidħol fid-destin tal-Alla għal ħajtek. It-tieni tkellimna kif timmanuvra fid-destin divin tal-Alla li għandu għal ħajtek. Illum, ma nafx kux ħajkun l-aħħar messaġġ fuq dan it-tema llum, imma illum irrid nitkellimkom fuq prinċipji. Ismgħuni sewwa x'ħanejdilkom. Number 1, biex inti tirċievi l-kelma tal-mulej dejjem tibqa' umli. Il-moment li taħseb li int wasalt jew bravu u taf, tibda timmissja x'Alla tgħid. Għax Alla ma jimpressjonax ruħu bl-arfin. Infatti laqqas huwa l-arfin li jeħilsek, hija r-revelazzjoni li teħilsek. Għaw Malta għaw eluf kbar ta' nies li jafu b'Ġesu, imma xorta għadhom mitlufin. Allura mhux naf għaw min jgħid li pastor imma mill-Bibja ma tgħidlekx il-poplu tiegħi minnu qas ta' arfin, u żgur. U hekk vera. Imma mhux arfin waħdu, arfin revelatorju. Ftakar l-Iskrittura titkellem kif kienu jafu minnu Ġesu, imma ma kienux jafu minnu Ġesu b'revelazzjoni, sakemm Pietru kellu revelazzjoni ta' minnu Ġesu b'revelazzjoni mhux b'arfin. U s-saltna tal-Alla hija mibnija fuq revelazzjoni mhux fuq arfin. Ġesu qal u fuq din ir-revelazzjoni jiena nibni il-Knisja tiegħi. Amen. Allura dija ċavetta li taħdem dejjem u f'kollox f'kull erja. Ibqa' umli. Ibqa' umli. Fejn ma tifhimx, stenna. Stenna. Hemm affarijiet li ħad tifhimhom joħad tifhimhom mod illum għax jiddependi fil-massaġun qiegħed f'ħajtek. Joħab li ma tifhimhomx illum imma tiġi moħra u tiġi l-bozza. Tifhem? Għaliex aħna kull bniedem li jiena naf fid-dinja nemmen u nassumi u naħseb li hekk kull bniedem jipproċessa dak li jisma' mill-lenti tal-esperjenza tal-ħajja tiegħu. Qed tifhem? Allura xi kultant aħna nkunu limitati. Allura itolbu biex jagħtikom revelazzjoni l-mulej, wara kollox kienet it-talba ta' Pawlu l-unika waħda li talab għall-Knisja, revelazzjoni. Amen? U inti tikber bir-revelazzjoni. Ħajtek tinbidel bir-revelazzjoni. Da bħalma ta' xi ħadd għandu bżonn jinħeles minn xi droga, xi vizzju. Jaf li jrid jinħeles, imma meta jirċievi revelazzjoni jinħeles. Allura tnejdu dan għaliex hemm fl-Iskrittura hemm mimlija revelazzjoni. Imma tista' taqra l-Bibja b'arfin biss u jkollok ħafna għarfien
bħalma kellhom Adam u Eva meta kielu mill-ħobża mill-frotta tal-arfin sewwa imma hija r-revelazzjoni li tagħtik il-ħajja. Infatti l-arfin waħdu xi jgħid il-Bibja l-ewwel Korinti 8. Joqtlok u jnefħek. Hija revelazzjoni jew nkella f'dak il-kuntest jgħidlek hija l-imħabba li tibnik. Amen, l-ewwel l-imħabba għalik u l-ewwel li talla għalik u mbagħad l-imħabba tiegħek għal Alla u għall-poplu tiegħu. U għas-sewwa għall-kelma tiegħu. Amen. U dan qed ngħidu għaliex ġieli nara Kristjani well-meaning li nibda niċċassa kif ċertu affarijiet mhux qed jarawhom. Da kif mhux qed jara? Jew dik kif mhux qed taraħħa? Għax m'hemmx rivelazzjoni. U is probabbli ir-revelazzjoni mhix qed jaraħħa jew qed taraħħa għarex għax hemm il-gburija. It's a hard truth to swallow, but it is the truth anyway. Allura, il-Bibja mhix biss chapter or verse, il-Bibja hija prinċipji tas-saltna li inti tittaqbadhom bl-Ispirtu Santu. Għattifu? Alleluja. Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 2, thank you Jesus. Vers 52, l-aħħar skrittura. U hekk Ġesu baqa' jikber fl-erf. Ġesu baqa' jikber fl-erf. Fis-snin u fil-grazzja qudiem Alla u qudiem il-bnedmin. Ħanaqra xilkom bil-Ingliż għax bil-Malti mhux daqshekk dejjem għandha dak l-impatt. Jesus increased or continued to increase in wisdom, in stature, and in favor. Favorit. With God and men. With God and men. Favorit min Alla u favorit min bniden. Kull Kristjan, ġenwinament Kristjan, huwa favorit minn Alla. Ma mhux kull Kristjan huwa favorit mill bniedem. Hija grazzja speċjali u hija grazzja li ma toħodix for granted u ma taqax fuqek awtomatika. Ħanfehmkom għal dawk li forsi għadkom fil-bidu dal-mixħedakom. Favor hija l-kelma grace ukoll, grazzja. Aħna sibna grazzja qudiem Alla mħabba min? Mħabba Ġesu. Imma inti ssib il-grazzja qudiem il-bniedem mhux mħabba Ġesu, ta? Mħabba fik. We found favor, thank God, with God because of Jesus. Ġifieri li aħna ma minna xejn u rċivejna din il-favur, ġejna favoriti qudiem Alla minħabba dak kollu li għamel Ġesu għalina. Imma biex inti takkwista favur u tiġi favorit mal-bniedem mhux fedej Alla issa, fidejk. And you have Christians walking around in the world, għandek Kristjani kullimkien madwar dinja. They have favor with God because of Jesus, but they are not favored at all in front of men. Mhumiex il-favoriti qudiem il-bniedem. L-istess tgħidlek fil-ktieb tas-Sal, fil-ktieb tal-Proverbi. Fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 3, mor wara. Kapitlu 3. Proverbs 3. Verse 4. Anzi ħanaqraħħa bil-Malti mill-bidu, ta'? Ibni tinsix it-talim tiegħi, iżda żomm qalbek il-kmandamenti tiegħi. Għax amor twil u ħafna snin u rizq tajjeb iġibulek, rizq, favur. It-tjieba u l-fedeltà tħallihom xaħalluk. Ma u korbotom iktibhom f'qalbek. Hekk issib xorti, favur. Meta xi ħadd aħna ngħidu dak għandu xorti tajba, il-kelma bil-Malti ma tantx hija sabiħ, għax ħafna drabi nattribuxxu l-kelma xorti malak. Mal-fortuna.
imma hawnhekk mhux hekk qed jgħidlek. Il-kelma xorti hawnhekk tfisser bniedem li huwa favorit. Hekk issib xorti u favorit, tkun favorit u jkollok isem tajjeb quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Meta aħna nimxu fil-prinċipji tal-Alla, aħna mhux biss qed noġbu lil Alla, imma aħna qed nattiraw il-favur divin tal-Alla mal-bniedem. Dak ma jfissirx għax kulħadd iħobbok u kulħadd jaqbel miegħek ta'. Le, Ġesus żgur ma kien ġie. Sewwa? U jekk inti taħseb li forsi ma dak m'għandux favur għax forsi għamel xi ħaġa, mela Ġesu wara kemm għamel affarijiet ħażina. Salbuh spiċċa. Sewwa, imma l-Bibja tgħidlek sab favur quddiem il-bniedem. Ħajkun hemm ċertu nies li għad ħassib favur magħhom minnhom għax id-destin tagħhom huwa li jollu lilek billi jkunu l-edewa tiegħek. X'jiġifieri? Se ngħidlek. Jiġifieri jiġri x'jiġri anke jekk ikun hemm edewa li għadu jinqeda bihom, xorta jekk ikollok il-favur tal-Alla fuq ħajtek u inti jkollok il-favur quddiem il-bniedem xorta tola quddiem l-edewa tiegħek. Qed tifhmu? Quddiem l-edewa tiegħek. Isimgħu daw il-prinċipji. Illum xtaqt inkellimkom fuq kif once li inti issa qed nassumi intom dawk kollha li smajtu l-messaġġi ma smajtuhomx morru simgħuhom għax kienu powerful. Wieħed kif tidħol fid-destin tal-Alla tal għalik u li ieħor kif timmanuvra jew kif tinnavika bil-Malti ngħidu hekk. Id-destin tiegħek. Issa llum ħanitkellem kif inti timmanifesta id-destin divin tal-Alla fuq ħajtek. Kif timmanifesta d-divin il-pjan divin tal-Alla fuq ħajtek. Ħannikom ħaġa ħwa. L-ewwel waħda tiġajja barka kbira li inti tintaqa' u tidħol fil-pjan divin ta' ħajtek. Meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu, daw daħlu fil-pjan divin ta' ħajthom. Kollha wettqu. Mela mhux biżżejjed li inti tidħol fil-pjan divin tal-Alla ħajtek. Anzi, sadly, sew biblikament u sew mill-esperjenza tiegħi, il-maġġoranza tal-Knisja qatt ma jkomplu il-komplement. Mela li inti tidħol fil-pjan divin tal-Alla li Alla għandu għalik, jirrekjedi tiġa kontattilkom, titwiled miġdid, u hemm prinċipji oħra tkellimna fuqhom u li tagħmel deċiżjoni tajbin, tkellimna ħafna fuq il-qawwa tad-deċiżjoni tal-għażla. L-għażla tiegħek either will set you up or will break you up. Morru simgħu, mhux ħadd nirrepeti li nnifsi, messaġġ li kien ħafna minnkom qawwettuli u ħafna minnkom battuli kemm Alla kellimkom. Grazzi mole. Mela naraw ċar li mhux li da ovvjament dal-messaġġ ħajkun għal min irid jimxi bis-serta ma' Kristu. Sewwa, da ma jgħodx għad-dinja, għad-dinja jgħod l-ewwel wieħed. Once li jiskopru l-ewwel wieħed imbagħad jistgħu igawdu number 2, number 3. Imma inti tista' tkun Kristjan u xorta dan ma twettqux. U laqqas it-tieni wieħed ma twettqu, imma jekk kun Kristjan issalva bħalma jgħid l-Iskrittura bil-kemm kien. Għax bil-grazzja salvat. Amen. Sewwa, mela. Xi trid inti tagħmel biex dan l-imbierek destin divin li Alla għandu għalik intwettqu. U hemm affarijiet li inti jekk taqra l-Bibja globalment tibda tara prinċipji. Patterns. Ġili notajtu li l-Bibja għandha ħafna patterns? Ġili notajtu għaliex xi ħuti fiqu u xi le? Hemm patterns fil-Bibja. Hemm patterns li inti trid tattiva f'ħajtek biex inti tattiva l-pjan divin li inti suppost tiġi tħall fih. Hemm patterns. U jekk tara daw il-patterns hemm prinċipji. U daw il-prinċipji jinsabu mal-Bibja kollha. Prinċipji tas-salt ngħidulhom. Prinċipji. Amen? Kif inti
ħatiftaħ dak il-bib. Illum kelli dik il-kelma profetika li anka li birket, anka jekk inti tiġi qudiem bib kbir, ftakar ċavetta żgħira jiftaħ bib kbir. X'jiġifieri, x'naħseb li Alla kienet jgħidha kien. Jiġifieri kultant inti qed timmissja il-pjan divin ta' ħajtek qabli Alla talbek xi ħaġa żgħira u inti m'intix tagħmilha. Żgħira daqs bħal eżempju aħfer l-ommok, aħfer il-missierek, aħfer il-raġel, aħfer il-mara, aħfer il-passar, aħfer il-ħuk, aħfer il-djakru, aħfer il-dak ta' faċċat, aħfer il-growze. U għax ma dawwar dik iċ-ċavetta żgħira, il-bib billi Alla kellu għalik baqa' msakkar. Għaliex ħafna Kristjani hemmhekk jaħlu. Gburija. U miljaluħek, u dik iċ-ċavetta żgħira, paż żgħir ta' umilta li għamel, tiftaħlek bib kbir. Kemm hija xi ħaġa kbira li inti tqum mis-sodda u timxi. Hekk qal Ġesu lil dak li kien matub, xi ħaġa żgħira fetaħlu bib kbir, id-destin ta' ħajtu. Amen? U jekk tinnota kollha hekk meta Naaman kien marit bil-lebra u marant il-profeta Għalija u Għalija qallu ibatu għajlu jinħasel 7 darbit fi xmara Ġordan. Qallu laqqas ħajarani. Qallu naħsib taħħiġi juħod li bidi u juħod it-rat miegħi. Tifdokru dik l-istorja? Qallu mur jinħasel 7 darbit fil-xmara Ġordan. Min jaf kemm il-darba mar fi xmara da, what's the big deal? Ġest żgħir ta' ubbidjenza ta' umiltà fetaħlu bib kbir. U għallek jopera. Għallek jopera. U ħafna drabi għandna Kristjani jitolbu affarijiet kbar minn Alla u mhumiex kapaċi jobduh f'affarijiet żgħar. U jimmissjaw id-destin divin ta' ħajthom. And they will mess up all the rest of their life. That said, but in 52 years of life and in 30 years of ministry, I've seen it a lot, brothers. I've seen it a lot. Amen? Hallelujah. Mela, fejn aħna? Ħantikom xi ċwievet illum biex intom iddawru fil-ħajja tagħkom, biex tiftħu dak il-bib, biex tattivaw, timmanifestaw il-pjan divin ta' ħajtkom li Alla għandu fuq ħajtkom. Number 1, jekk inti ta' Kristu, inti diġà ġejt iffavorit. Hemm dak il-favur tal-Alla. Grazzi Ġesu. Alla diġà jħares lejk favorevoli. Dak ma jfissirx li awtomatikament inti ħatimxi fil-vapur. Fil-vapur żgur le. Fil-favur. Jekk m'inti jekk ma stoqx xi vapur. Amen. Thank you Lord. Mela, kif ħaniftħu daw il-bibien li inti f'dan il-issa li tħall fil-pjan divin fil-destin kif ħatifda daw il-bibien fuq ħajtek? Isimgħu nimokkom hawn. Alla itik iċ-ċavetta. Inti tiddawwara. Kulħadd jgħidha. Alla jtini iċ-ċavetta. Meta Ġesu qal lil Pietru qallu x'ħantik Pietru. Qallu ħantik iċ-ċavetta x'wievet. Tfisser awtorità, sewwa. Inti tittamel xi ħaġa. Sewwa tittamel xi ħaġa b'dak li ħantik ħadd tittamel xi ħaġa inti. Sewwa. Mela Alla jtina ċwievet. Imma inti tiddawwara ċ-ċavetta. Amen? Thank you Lord. Grazie. Number 1, ara ġejja. X'iridu nagħmlu, Pastor? Number 1, irridu kollok qalb ta' għaddej. Honestly, aħwa, irridu kollok qalb ta' għaddej. Believe it or not, tinstema faċli u tinstema sempliċi. Il-maġġoranza tal-Kristjani ma jaqdum kien.
ikollok qalb ta' għaddej. Isimgħuni sewwa. Moħħkom hawn isimgħuni sew. Ħadd ma jieħu għalih għax dak li ħanejt number 1 jotta l kulħadd. Mhux ġod il-Knisja biss, madwar id-dinja kollha kull min jifhem bil-Malti bħalissa ovvjament. Sewwa? Imma jekk inti tara kif Alla jagħti promozzjoni fis-saltna, kif jagħti promozzjoni, dejjem jagħti promozzjoni nies li jaqdu. Ħadd fil-Bibja ma qam u kien daqqa waħda mimli qawwa Alla u potenza. Bada jagħmel ġubijiet. By principle, kulħadd jgħid by principle. Bil-prinċipju tara li Alla dejjem ikun hemm għaddejja li Alla dilek. Ikun ilu sejħilhom bħalma naraw Ġeremija 1, Galatin 1, Galatin 2, sejħilhom minn ġu fommu. Imma jekk inti pereżempju naraw il-Elija. Elija kien profeta li tela s-sema bir-riħ, skużawni, bil-ċarjiet, ma nafx jgħidulhom karrijiet, bil-karrijiet tan-nar, sewwa tromba tar-riħ. Imma meta naraw lill-Elija jiġi maħud, naraw il-xi ħadd joħodlu postu. Issa ħajkom jiena il-ġimgħa l-oħra it-triggerja xi ħaġa f'qalbi meta beda jitkellem Pastor Henry. Kemm inni Kristjan kważi 30 sena u kważi 28 sena fil-Ministeru. Ministeru ma jfissirx pastor, Ministeru pastor 18 sena. Kemm inni Kristjan tgħix kemm rajt nies jitolbu biex jirċievu d-dilka tal-Ispiritu Santu fuq ħajthom. Dawk li jgħidula l-anointing. They want to be anointed. Ħanilkom ħaġa ħwa. Skoprajt ħafna minn dawn nies li jridu l-anointing. Imkien ma jaqdu da? Ma jaqdu mkien. U ma jaqdu lil-ħadd. Jiġifieri. Għaliex jekk inti toħodha fil-kontest u tgħix kemm hawn preachers inkluż jiena ippritkajna fuq il-ewwel, fuq it-tieni Slatin kapitlu 2. Kapitlu 1 u kapitlu 2. Ta' meta Elija minn hemm l-iskola tal-profeti u kellu ruxmata studenti profeti. Imma għaliex minn dawn l-istudenti kollha wieħed biss kien jaqdi lil-Elija. Għaliex wieħed biss baqa' fidil sal-aħħar. Da bħal Ġesu. Għaliex minn dawk il-mijiet u eluf li kienu jsegwuh 12 baqgħu u mbagħad għalassa li Ġvanni u ommu biss. Il-qaddejja fis-saltna mhumiex daqshekk komuni ta'. U tiġix tgħid li jiena naqdi lill-Alla? Le, inti ma taqdi qatt lill-Alla, inti dejjem taqdi lill-bniedem. Alla m'għandu bżonn qaddejja. Kull qaddej fis-saltna, l-ebda qaddej fis-saltna ma jaqdi lill-Alla. Jaqdi lill-bniedem. Jien qaddej tal-Alla. Imma Alla x'għandu bżonn? X'għandu bżonn li qed nagħmel? Alla żgur m'għandu bżonn ir-revelazzjoni tiegħi. Alla m'għandu bżonn il-preachings tiegħi. Alla m'għandu bżonn il-kodba li jiena ktib. Xejn. Lilkom qed naqdi jien. Għalhekk Ġesu jgħid anke l-ikbar wieħed fis-saltna jaqdi u b'mod speċifikament jaqdi lin-nies. Imma jiġi mibdul kreditu favur quddiem Alla. Alla m'għandu bżonn qaddejja. Alla m'għandu bżonn. Alla qed ifittex lub ta' qaddejja biex jista' jitfa' fuqhom u jsawwa fuqhom id-dilka tal-potenza tas-saltna tas-sema. Grazzi Ġesu. Meta jiena nieqaf naqdi f'dan ix-xogħol, Alla jista' jqajjem tużan oħra bħali waħda aħjar minni. Is-saltna tal-Alla mhux ħadd tmur lura minn ajri. Imma jiena mmur lura jekk ma naqdix. U nagħmel qalb. Allura inti fis-saltna dejjem isimgħuni, meta xi ħadd jgħidlek I don't serve people, I serve God. Idlu għadek ma fim xejn, għandek problema ta' arroganza, għandek problema ta' gburija, u żgur m'intix ħadd benefika minn dak li Alla għandu għalik. Faċli ngħidu jiena naqdi l-Alla. Faċli. Jekk tiżbalja, fejn ħajmerika Alla lilek. Jekk inti dejjem tagħmel dak li trid int,
Għax minna li kattusa l-iskuża umilta falsa u nħbew wara l-umilta falsa jiena naqdi l-Alla. Kif ħad tkun taf li inti vera taqdi l-Alla? Tkun taf meta taqdi l-Alla vera, meta inti tiġi ċallenġjat, it-testjat, istreċjat u tkompli taqdi l-ħuk u l-oħtok. Tkun taf li taqdi l-Alla. Allura, u jiena fl-esperienzi tiegħi ġieli mort konferenzi u nitbierek. Imma meta jitolbu, per eżempju, meta jkun hemm preachings fuq l-anointing, per eżempju, it's amazing how jippritkaw bosta predikaturi u jiena wkoll għamilta sa ċertu punt how to receive the anointing. Well, praise God. Ħajkom xi ħaġa moħħkom. Il-ġimgħa l-oħra kellna anointing service aħna. U ħafna tbierku. Tid ngħidilkom li ħafna minnkom diġà sparixxa dak l-anointing li rċevejtu. Għalix? Għalix l-anointing jiġi fuq lub jaqdu. Mux lub li ġast iridu naqra żejt fuq roħhom. Għattif moħwa? Elija, intom jek taqraw l-iskrittura, morru qaraw, per esempio, lew it-tini slaten u jieħed nejn tlieta. Tafx kien jagħmel Elisew intom ma' Elija? Kemm il-darba qrajta, ma l-lum qrajta. Tafx kien jagħmel Elisew? Kien min minnkom iġibuli il-tazza? Hawnhekk. Dak li intom taqdu, ġibu t-tazza bil-asel u t-te. Tafx kien jagħmelu l-Elija? Kien xogħlu l-Elisew, Malija, u għed mix-xogħol li kien jagħmlu, kien jaħsel idejh. Ħabex għasek, m'għandek son taħsel idejja naf naħselha waħdi. Imma, qed ngħidilkom jiġifieri, mhix xi ħaġa kbira, xi ħaġa żgħira li fetħet bib kbir. Dak kien jagħmlu Elija, Elisew lill-Elija. Kien jaħsillu jdejħi l-Elija, għax ovvjament dak iż-żmien, speċjalment bħala Lut kienet xi ħaġa sagrileġġ li inti tikol bidek imħammuġin taħsilhom. By the way, mhux sagrileġġ illum, imma jekk tikol bidek maħmuġin, mbagħad toqgħodx gergek ikollok xi vajru f'żoqqek, korrett? Jiġifieri aħsel idejk please, volja maħniex taħt il-liġi, imma tajjeb li taħsilhom idejk, okej? Jekk tkun ħriġ ġej mid-dar minn barra qabel ma tmur taqbad il-ħobs u l-ikel bidejk, mur aħsel idejk. Alright, għax qabel li ma tmurx l-infern, ma tmur il-ġenna kmieni. Batti għax ngħidilkom, ġifieri hygiene is still a good thing. Amen. Alleluja. Imma dak, per eżempju, tara li l-Elisew ġiet id-dilka doppja fuq ħajtu għaliex kien jaqdi. Amen. Praise God. Xirċiva wkoll Elisew if-favorit quddiem il-bnedmin. Isimgħuni aħwa. Alla jittestja lili u lilek il-fedeltà tagħna quddiemu kemm jara aħna naqdu lin-nies tiegħu. Naqdu l-pjan tiegħu. Naqdu l-qaddejja tiegħu. Alleluja. Allura naraw kif anka Elisew ġi midluk doppju, double portion, porzjon doppju tgħidlek. Grazzi mulej. Xi ħaġa oħra li inti tattira il-favur talla fuq ħajtek li tiġi favorit. Moħħkom hawn. Fl-ewwel Slatin, kapitlu 17, vers 1, u l-ewwel Slatin 18, vers 15. Di xi ħaġa in tal-ġenn aħwa, di xi ħaġa tal-ġenn. Pastor Henry semma xi ħaġa simili imma ħanilkom xi ħaġa oħra. Raġel mara talla, Kristjana, nitkellmu Kristjani. L-iktar ħaġa prezzjuża li għandha tkun għalija u għalik hija l-preżenza talla. Li jiena nimxi fil-preżenza talla. Issa, għal dawk li intom tħobbu tqaxru kull xara li tisimgħu, naf li l-Bibja tgħidlek li preżenza talla qiegħda kull imkien. Mela, jekk inti għandek li dak l-attitudni, tħabbel xraxek. Hemm preżenza talla li hija tangibbli. U dik mhux kull imkien qiegħda.
dik qiegħda ma' nies li huma bil-ġuħ. Ma' nies li għandhom jafu xi tfisser l-ewwel prinċipju. Taqdi fis-saltna. Taqdi lil ħutek. Taqdi skop tal-la. Tejn il-ħadd ieħor bħal m'għamel Eliżew ma' Elija. Bħal m'għamel Aron u Ġożwe ma' Mosè. Inti qed taqdi bniedem tal-la, mara u raġel. Bħal ma' dew id-disċipji lil Ġesu. Daw prinċipji fissa, għalhekk hemm bżonn dik vers u ċeptek, prinċipji mal-Bibja kollha daw. Prinċipji mal-Bibja kollha. Tinnota li l-għaddejja li għaddew dejjem jirċivu iktar minn dak li qdew. Wow! A true son and a true daughter will always receive more than their father and mother if they serve them with the right heart and with the right attitude. Għal dawk li intom taqdu River of Love, number one minn qalbi grazzi. Thank you. Għax intom parti minn dak kollu li Alla tina l-grazzja naraw s-suċċess. Imma, don't feel bad. Because what's coming upon you is twice as much what his God has put upon me. Just keep serving with the right heart. Amen? Għanejlek jien għajd ma bosta u intom ukoll. Li kif isalvaw u jidatu ħajtom Kristu, moħħom biex jibnu l-ministeru tagħhom. Let me tell you something. Now I've learned by experience, and I've learned from the Bible, you're hijacking your call. You are aborting your call. Meta ma jiena ħankun jien. Inta dik qas bdejt. Għax il-jien tiegħek għadu ma meċ. Darba ftit ilu xi 4-5 snin, kien hemm xi ħadd qal li pastor, jiena meta ħaniġi ordinat. Qed lissa nordnalek pizza. Infatti qatt ma ġi ordinat għax ħarab. Tiġi ordinat if you prove yourself faithful as a servant. Tiġi ordinat jekk inti tkun ovvjament f'dil-knisja trid tagħmel ċertu courses. Sewwa, imma tiġi ordinat once li inti tipprovdi lilek innifsek li inti għaddej fidih. Mhux għax inti għandek sejħa. You don't impress God. U s-sejħa ma tattiralekx anointing. Ikollok qalb ta' għaddej li tattira u tattiva il-pjan divin fuq ħajtek. U għandna Kristjani madwar Malta u għawdex, ovvjament madwar id-dinja kollha, imma tnejdu lilkom. Għaw ħafna Kristjani imorru knejjes, ma kull ma jagħmlu huwa biss jimlew siġġu. Ma jimlewx bżonn. Kieku l-ġisem ta' Kristu kollu jaqdi u jaqdi lill-Alla u jaqdi għax meta ngħidu taqdi l-Alla, jekk taqdi l-Alla titaqdi l-ħudek. Jekk taqdi l-Alla titaqdi l-pastor tiegħek, il-ministeru fejn Alla poġġik. Jekk taqdi l-Alla, jekk ma taqdix, tiġġaq qed taqla lek innifsek. Once tibda taqdi b'qalb ta' għaddej, iben jaqdi. Alla jibda isawwa fuqek dik id-dilka għaddisa li jista' jafdak bija. U l-ewwel ma tagħmel huwa tkun għaddej eċċellenti għal ħaddieħor. Qed tifhmuha? Dawn huma prinċipji kollha tas-saltna madwar il-Bibja. Ammenna ħa? Thank you Lord. Il-preżenza talla. Qed tilkom fuq il-preżenza talla. Xi ħaġa li jiena u inti rridu nixxenqu għalija kuljum. Ħajkom ħaġa. Naf li teoloġikament għandek Salm 139, għandek postijiet oħra fil-Bibja, fejn il-Bibja tgħidlek il-preżenza talla qiegħda kull imkien talla. Ma jiena mhux fuq dik qed nitkellem. Nitkellem fuq il-preżenza tanġibbli talla. Ġieli għamiltilkom tal-lin fuq u hemm tisgħu tmorru tarawhom fuq YouTube fejn hemm l-Ispirtu Santu fik
madwarek u fuqek. 3. Imma, mhux 3 Spiritu Santu, 3 esperjenzi, 3 prinċipi differenti. Imma, meta aħna nitkellmu fuq il-preżenza d'Alla, mokkom hawn isimgħuni aħna. Alla iktar ma inti tixxenna għall-preżenza tiegħu. Tisimgħuni aħna. Number 1, b'umiltà u b'ringrazzjament u bi gratitudni, River of Love hija post fejn il-preżenza t'Alla timmanifesta u tammar. Għaw binjiet jissejħu knejjes għaw Malta li tħalt hemm tħossok isek mort ġo ġimiterju jew kella kamra mortwarja. U mhix li ċajta. Nies ta' River of Love huma nies li suppost għandhom ikunu jixxenqu għall-preżenza t'Alla. Moħħkom hawn. Il-bniedem li jixxenna u jixtieq u dejjem irid iktar mill-preżenza t'Alla mhux ħajonqos milli jwettaq u jimmanifesta l-pjan divin tal-ħajtu. Ħanikom ħaġa. L-ewwel slatent minn 17 u anke Pajblu 18. Bibja tgħidlek li Elija meta u jgħid hekk ara, jien il-bniedem t'Alla li jiena qiegħed quddiem il-preżenza tal-mulej. Ma kienx jitkellem teoloġikament ġifieri għax Alla qiegħed quddiem hemmhekk. Qiegħed kull imkien. Ja ħasra ċertu waħwa. Jew l-ewwel nitħassarhom, mbagħad inħassarhom. Kif tħassarhom ġifieri? Ġifieri unfriend, delete, block. I don't want to hear any nonsense. I don't want to waste any time. Għax joqogħdu joħorġu li b'ċertu terminoloġija, inti taħseb li id-dottrina tal-preżenza tal-Alla ma nafix. Ħanqod niftaħar biha x'hekk ngħid ħafna. Imma mhux dik li tbidlek u titrasformak. Meta Elija kien jopera fil-preżenza t'Alla, tkellem biqlubija, Alla semgħu għax kien jgħix u jammar fil-preżenza t'Alla, Alla semgħu. Niżel nar mis-sema u ħaraq u xewa 850 profeta fals ta' Baal u Ashtarot. Meta kien fil-preżenza t'Alla, Elija fetaħ il-baħar. Meta telaq mill-preżenza t'Alla, beża minn mara. Jezabella. Oħra, Esodu 33. U għed mill-iktar passaġġi fit-Testament tal-Qadim favorit tiegħi. Morru qrawh, kuluh, omoduh, għaxruh, ifluh. Mose jgħid hekk lill-Alla. Jisimgħu għadi. Issa Mose kien għadu kif ra il-qawwa ta' moħħkom hawn, kulħadd jgħid il-qawwa. Mose kien għadu kif ra il-qawwa t'Alla. Topra mhux bħali u bħalek ta' topra b'tali mod li sallum il-ġurnata għandna ftit jew xejn fid-dinja minn moselaw esperjenzi simili. Jinfetaħ il-baħar. Ikel soprannaturali xċuċu il-KFC. Dawk kienu jiġu lesti qudiemhom. Xċuċu il-drive-thru. Fall down. Nżid. Sewa. Kollox lest. Sewa. Sommin, mux għal-poplu zaħre, madwar 2 miljun, 3 miljun ruħ. Manna. Ħobs li ġej mis-sema. Sawa, naraw il-kastigi li jiġu fuq l-edewa tagħhom. Qawwa bħala imkien qatt ma rajna. Però mbagħad x'jitlob il-Alla? Mulej. La tħal, mux għalinna, ma talbux għal-qawwa. Ġviri hemm differenza bejn il-qawwa t'Alla u l-preżenza t'Alla. Għallu mulej. Għallu la tħallinix nitilqu minn hawn jekk il-preżenza tiegħek ma tiġix magħna. Għax jekk il-preżenza tiegħek ma tiġix magħna, x'differenza ħajkun hemm bejna aħna
u l-popli kollha ta' dinja. L-istess bħala ma nkunu. Boys and girls, l-Eġizzjani raw il-qawwa tal-Alla, imma qatt ma esperjenzaw il-preżenza tal-Alla. Meta inti topera fil-preżenza tal-Alla, il-kelma tibża qatt ma tgħaddi mill-kuruturi ta' moħħok. Qatt. Anzi inti tkun dak li twerwer il-abbissi tal-infern kull fejn tmur għax il-preżenza tal-Alla tiġi miegħek. Tiġix tgħidli, imma aħna born again, pastor, il-preżenza mhux dejjem magħna. Din it-tip ta' preżenza le, mhix dejjem jien. Għaliex il-bniedem moħħhom, ara ġie revelazzjoni, get ready, hold on to your chair. Meta Adamu u Eva dimbu, xtilfu l-ewwel ħaġa? Preżenza tal-Alla. U barra l-preżenza tal-Alla kif ħassewhom? Arwenin. Mela wan, aqdi il-poplu tal-Alla. Jekk tittattira u tattiva li favur tal-Alla fuq ħajtek biex inti twettaq dan l-imbirek destin divin fuq ħajtek. Tu! Xenna kull jum għal-preżenza tal-Alla. Niftakar darba għandi ħafna preachings fuq il-preżenza tal-Alla. Xi darba nagħmilkom sensiela bil-grazzja tal-Alla. Għax din illum just nugget. Darba kont għadni ngħix l-Amerika, u kont għadni kif diħel mill-skola tal-Bible College fejn kont imur kuljum, u ħafna drabina kont nidħol wara ġurnata skola tal-healing service, kuljum. Bibja ħirġa minn widnejja, minn imnierin kullim kien. Kont imur id-dar mbagħad u nixel benħin. Vera. Sawa, konna nerġa' nieħu doż oħra madwar l-4 l-5 ta' nerġa' doż oħra. Sawa. Niftakar darba qed nixelu u jiġi riklam tas-sapun. Sfortunatament mhux is-sapuna biss rajt imma. Il-mara għaddiet tinħasel bija. Ħanejle, kienet sabiħa. Imma ħanejlek xajt, ħanejlek ġara. Ħanejlkom xejn. Dak il-ħin ħassejt xi ħaġa, sensazzjoni qatt ma ħassejtha qabel. Ħassejt il-preżenza titlaq minn fuqi. U ħassejtni għarwien. Aħwa, il-bniedem li ma jgħix fil-preżenza tal-Alla jidneb bla problema. Il-bniedem li jgħix fil-preżenza tal-Alla ħajkollu problema jidneb. Amen. Number 3. Għadi preżenza 3. Dawn huma kollha prinċipji. Jekk inti trid aħna l-ħajja tagħna hija ħsad. Dak li jiena qed naħsad illum għax rajtu l-bieraħ. Il-ħajja tiegħek hija kollha tiżra taħsad. Fatti fil-ktib ta' Koħlet, kapitlu 4 tgħidlek. Il-ħajja qisha kollha mewġ. Mhux għax mewġ ta' nkwiet, jiġifieri titfa' il-ħobs fuq il-mewġa u mbagħad terġa' tiġi. Titfa' l-ħobs u terġa' tiġi. Tifa? What you sow is what you dak li tiżra inti taħseb. Jekk taqbad inti u tistudja l-iskrittura globali, dejjem Alla jiffavorixxi nies li jissowjaw moħħhom jiżraw mhux nitkellem għad-deċma, qed jiżraw finanzjarment fis-saltna tal-Alla u fin-nies tal-Alla. Ħod attent, għax lotjiet tiegħek josponu fejn qalbek. Ħod attent. Naf li d-demonju ma jridx li fil-Knisja li n-nies tal-Alla jitkellmu fuq il-finanzi. Ma ħanejdlek ħaħwa.
Ara kemm jużawhom minnu n-nies tad-dinja l-finanzi biex jippropagaw il-ħmieġ. U mhux ħan id-dejja nitkellem jekk inti taqbad mit-testament il-qadim letteralment. Tibda tara kif Alla juża jaħdem fil-qlub tan-nies biex jippropagawhom, to launch them, to propagate them, to promote them, meta zeraw. Fis-santna talla. Meta zeraw. Zeraw ġifieri fis-saltna talla u fin-nies talla. Meta jiżeraw. Jekk inti pereżempju taqbad l-istorja fis-Slatin ukoll qiegħda. Pereżempju, meta int għandek dik il-mara li kienet tisma' l-Eliżew li ġej ir-raħal. Kienet issajjarlu. U bdiet issajjarlu kull darba li jiġi mdera li kell tagħha kien tajjeb u baqa' jiġi. Sewwa, darba Alla x'għandek bżonn mara, tistgħu taqraw fit-tieni Slatin kapitlu 4 u 5, u r-raġel tagħha qallu lill-profet qallu m'għandha bżonn xejn, imma m'għandix tfal. Il-profeta Eliżew Alla s-sena oħra bħallhom sena jkollok tfel. Sena ftit. X'attira il-favur talla fuq din il-mara biex din tippożizzjona lilha nifisha biex tirċievi miraklu li l-ebda flus fid-dinja ma setgħu ituha. Żrat fil-ħajja tal-profeta talla. Meta aħna naraw fil-ktib tal-Atti kapitlu 10, għandek il-wieħed jismu Kornelju. Morru oraw minn vers 1 sa madwar 10. Kornelju kien laqas kien Ludi, kien Ruman. Kien pagan. Ma kienu ħobb il-Alla u kienu ħobb il-poplu Ludi. Il-Bibja tgħidlek li dar raġel kien jgħin, kienu ħobb jgħin finanzjarment. X'għamel? Attira l-attenzjoni talla mis-sema fuq. Biex il-Bibja tgħidlek? Bit-talb u blotijiet. Tgħidli imma Alla l-flus ma xejn. Vera? Imma l-flus jirrepreżentaw fejn qalbek. Il-flus jirrepreżenta. You see, money simply define something and define where your heart really is. Allora meta aħna ninvestu fis-saltna, sewwa mhux qed nitkellem fuq deċ, ma dak huwa prinċipju ieħor. Aħna nitkellmu fuq meta aħna tant nonaraw ix-xogħol talla, tant nonaraw il-bniedem talla u minnu, sewwa li inti tmur birku, tmur birika, tmur tgħid ħan birek dir-raġel talla. Issa mhux qed ngħidilkom biex intom taqbdu tagħmlu hekk tagħmlu lili. Dan huwa prinċipju. Dan huwa prinċipju. Imma meta tara dawn l-affarijiet, tibda tara li dawn huma għal darba oħra ċafetta żgħira li tiftaħ bib kbir. Bib kbir. Biex inti tattiva timmanifesta il-destin divin li Alla għandu għalik. Hallelujah. Number 4. Sagrifiċi. Dajem preaching sħafu, pero ma donċ ħanejlek ħafna affarijiet. Li ħanejlek jgħja, kinti tinnota fi skrittura, Alla jibirek is-sagrifiċi. Meta l-bniedem jagħmel sagrifiċi, mhux għal bietek, aħna ma nagħmlux sagrifiċi għal bietna. Dak darba biss saret ġesu biss. Ma meta nagħmel sagrifiċi biex imbirek il-brother, imbirek sister, imbirek is-saltna. Aħwa, nies li jiġu jnatfu hawnhekk kull nar ta' Sibt u nar ta' Erba' u jiġu kmini u jnatfu din il-binja kollha. Ta' x'qed jagħmlu u ma jitħallsux penny? Sagrifiċi. Min knisja ta' numru ta' ammont ta' nies li għandna f'din il-knisja bi-grazzja tal-Alla u ħankomplu nikbru. Il-ftit in-nies li jiġu ftit jgħinu, hemm ħafna nies għadhom ma fehmux il-prinċipju tas-sagrifiċċju għas-saltna. Sagrifiċi. Meta jiena ngħaddi għal aħwa li m'għandhomx min jiġibhom il-fellowship. Imma passer dik mhux qiegħda fiq triq tiegħi. Għalhekk huwa sagrifiċċju.
kieku jkun fi triq tiegħek min tagħmel l-ebda sagrifiċċju. Għax passer, għax ma tantx affordi, għax nkella naħli iktar petrol. Believe God. Jew il-petrol it lasts you more. Jew nkella God will fill up your tank. Amen? Hallelujah. Jew ammen li l-petrol ħajservik iktar. Jew Alla ammen li Alla ħajprovdilek ħalli jimlilek it-tank bil-ilma, bil-petrol. Tifhem? It's amazing how many people aħna niġu mogħtija chances żgħar to give God the opportunity biex jagħmel affarijiet kbar. Affarijiet li dawn ma prinċipji fis-salt naħwa. Li lilek ħajpożizzjonawk u ħajjgħinuk biex timmanifesta id-destin divin tal-Alla fuq ħajtek. Amen? Taf kemm hawn nies li ma jistgħux jiġu River of Love u jixtiequ jiġu River of Love. Imma m'għandhomx biex jiġu River of Love. Tgħidli għamawx it-taxi llum mawx tal-linja, jkollok anzjan u anzjana. Jifħa jiġu bit-tal-linja da. Jekk għandek forsi għaw min jibża jiġi bit-tal-linja, mhux ħan iġġustifikaħħa, imma sakemm forsi jikber ċertu maturità fil-mulej, għall-ewwel jibża jaqbad tal-linja għax jitħawwad għax forsi jgħidlek jiena minn Nord u hemmhekk qatt ma ġejtu u ma rridx nitħawwad u nispiċċa waħdi hemm xorta Malta tibqa' ma hawn min jgħaddi minn dawn l-affarijiet. Qed tifhmu? Kieku hawn minnkom tixtiequ tagħmlu volontarjat, ħantukom ix-xogħol. Hawn nies li m'għandhomx biex jiġu. Hawn nies biex jiġu l-fellowship, jixtiequ jiġu pereżempju ma jridu jaqbdu żewġ tal-linja. Ħessel. U inti tgħidli passer, ejli minn dik il-mara, ejli minn dik il-mara. Ħanibda ngħaddi għalihom jiena. Biex fi triqti. You're gonna attract the attention of God. Ħadd attira, issa mhux tiġi tgħidli għamilta darba tassa tajjeb biżejjed. Amen. Sagrifiċċji għas-saltna. Mhux sagrifiċċji għal nobietek. Tex ħmerijiet għax qabelek konna niġu malma. Sewwa, imma sagrifiċċju biex inti twassal lil xi ħadd tant il-mulej u tagħtihom il-favur il-grazzja li jisimgħu il-kelma. Għażiż aħwa, mhux biex indoq it-trombi, taf kemm jiena bħala passer kemm ngħaddi għal nies kemm il-darba qabel ma niġi l-fellowship. Issa jiena, jekk intom tidu talmu prinċipji ieħor li m'għandux x'jaqsam ma dak li titkellem illum, lilek jista' jkun ħalluni bil-kwiet qabel il-fellowship. Ħalluni tgħidu li xejn, qabduni xejn, ħallina niffoka fuq il-kelma u niffoka fuq dak li Alla tgħid. Ma kemm il-darba ngħaddi għal nies, u mhux qed ngħidlek li jiddispeċini ta'. Imma ngħid min knisja daqsa kbira, m'hawnx min jgħaddi għal dak ir-raġel, m'hawnx min għal dik il-mara. Tħassomkomx bad jekk jiena ngħaddi għalikom, don't worry, mhux qed nagħmilha minn qalbi. Imma I'm favored. Amen. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Kien hemm ġieli nies għaddejt nies għalihom li mhux fi triqti. Ġieli kelli ngħaddi nies għalihom jien minn mill-imsej il-gżira biex niġu knisja lokalità ħalaxa u rrid imur għalihom l-Isla jew Bormla. Hekk mhux triqti ta'. It's okay. It's okay. Imma dak huwa s-sagrifiċċju li Alla tmislu qalbu lil-mulej. Amen. Punt 5. Unur. Honora n-nistalla. Il-nistalla mhux biss il-pastor, all right. Ma speċjalment in-nies, il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb ta' Timotju, kapitlu 5. Tgħidlek speċjalment dawk li jxandu l-kelma. Speċjalment dawk li jxandu l-kelma. Honorhom. U jiġu onorati doppju, suppost il-Bibja tgħidlek dawk. Tgħidli l-allu passer kif tgħidilna bida biex nagħmlu kollu lilek. Iva. Ma actually, meta inti tonora l-bidin Alla, mhux li tkun qed tbierek lilek. Daw tgħid isma' daw jien affarijiet għamilthom jien da. U għadni nagħmilhom jien sallhom il-ġurnata. Jiġifieri meta jiġi preacher minn barra, jiena nista' ngħid ħanqabbad ixħat minnkom, mur għaddi ħalliha int, mur ġibu int, toqgħod waslu int. Kollha jiena nagħmlu. Mhux qed indoq l-ebda trombi, qed ngħidilkom li jiena nemmen li dan il-prinċipju li jekk kien nservi bniedem tal-Alla ieħor, jien ħanitbierek. Amen. Mhux qed nagħmilha ara ħanilek fil-ħajja. Fis-saltna u fid-dinja hemm ċertu liġijiet li tagħmel x'tagħmel ħajjaħdmu dejjem. Għax huma liġijiet ta'
reciprocity jgħidulhom, huma liġijiet tal-ħajja, liġijiet tan-natura. Sewwa, jiġifieri jagħmilhom min jagħmilhom ħajbenefika minnhom. Jew kellha ħajbati bihom, jiddependi liema liġijiet topera fija. Sewwa, allura jekk jiena dak li qed nistess qed nippritka fuqu, jien stess nagħmlu. Imma daħan ilkom għaliex qed ngħidilkom, waħda mir-raġunijiet għaliex qed ngħid dan l-affarijiet. Għax nara ċertu Kristjani li l-om jistragaljaw omor. Għaliex ilek tistragalja daqshekk? X'minti x'tagħmel sew li ilek tistragalja daqshekk? Għax inti orrajt naf li l-ħajja dejjem nikbru, imma ċertu struggles u ċertu struggles li qed tgħaddi minnhom dawn suppost ilek li inti qellibthom magħhom. Qed tifhmhom? Aħna suppost imorru minn glorja għal glorja. Mhux il-qudiem mhux lura. Jew nibqgħu stagnated, imwaħli. Amen? Alleluja. Grazzi mulej. Għandikom kelma ta' kuraġġ. Meta inti tibda tattiva, tibda tgħix u tibda tattiva u tattira l-favur tal-la fuq ħajtek u tattiva il-pjan destin tal-la fuq ħajtek, ħadd iltaqa' mal-golija tiegħek. Taf min ħajġi ħabbatlek? Delilah. Delilah ħad tħabbatlek. Illum għad naħseb, qed minn daqshekk irġiel ġo Iżrael. Kif din id-Delilah mbirka sabil il-Samson? Ma naħsibx kien nisbaħu jgħid li jiena Iżraeli, M'għandix dubju li kien sabiħ u kien b'saħħtu. Ma minn daqshekk irġiel il-dir daridet. Għaliex meta inti tkun immarkat minn Alla, anke d-demonjin immarkat. Meta inti Alla jimmarkak, sewwa u jekk inti dik il-persuna li qed topera f'daw il-prinċipji li qed nitkellmu llejla, id-demonju tiġà mmarkak, jaqgħu tiġà lestilek il-Delilah, jew il-Ġeżabella, jew il-Golijitta, jew il-Golija. Sewwa, imma jekk inti timxi fil-preżenza tal-Alla kif tkellimna, jekk inti tkun qalbek sew taqdi lil Alla. Bħalma għamel David. Alla jkun qajjem il-daw in-nies għalik biex inti tibrilla, biex inti tiddi meta l-għadu jiġi kontra tiegħek ikun għalik biex tola int. Aħna naħsbu li Golija ġi kontra David. Le, jew nkella sorry bil-kontra. Aħna ħafna drabi naħsbu li David ġi kontra Golija. Le, Alla qajjem il-Golija biex jola David. Meta tara la, ħanirkom hawn. Get this. When your enemy appears, your destiny will manifest. When your enemy appears, your destiny will manifest. Because the kind of enemy that comes against you, he has just revealed to you what kind of destiny is prepared for you. Meta l-għadu jiġi kontra tiegħek, id-destin tiegħek jibda jidher. Għax bit-tip ta' għadu li ġi kontra tiegħek, issa taf il-lallu x'tip ta' destin hemm lest għalija. U l-għadu dejjem jidher qabel ma twettaq il-pjan tal-Alla. Imma l-għadu ġi biex inti twettaq dak il-pjan tal-Alla u Alla juża propja l-ledewwa tiegħek biex inti iktar tibrilla għal Kristu. Amen, halleluja. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Ismaw di, ħanedikom bl-Inglis. The anointing upon you will expose the enemy that has come against you. Wow. Id-dilka tal-Ispiritu Santu fuq ħajtek ħat esponi l-għadu li ġi kontrik. Amen? Il-problema mhux int. Il-problema hija id-destin divin li hemm fuq ħajtek.
U l-għadu jipprova jagħmel minn kollox biex waqfulek. Inti tkun xċuċ bħal ħafna takkomodah. Ftakar, Alla ħareġ il-poplu kollu tiegħu mill-Eġittu, ma mhux kollha daħlu fl-Ard Imwiegħda. Amen? Thank you, Lord. Da bħal xi ħadd tisimgħuni. Jekk inti ħantikom eżempju. Skont is-sejħa tiegħek li hemm fuq ħajtek, inti ħatiġi attakkat f'dik l-erja, imma Alla ħajtek il-grazzja biex tibrilla f'dik l-erja. Mela jekk jiena msejjaħ biex, pereżempju, nitkellem kif il-poplu d'Alla ikollu suċċess fil-business. Mela jien issa il-business tiegħi jkollu suċċess. Ma nistax nitkellem fuq is-suċċess kif ikollok suċċess fil-business u jiena fallejt. Moħħkoma. Ma nistax jiena nitkellem kif ikollok familja soda u tiegħi ġungla. Ma nistax nitkellem kif inti tfiq u jien mim li mart. Tgħidli ma mhux fair, sena ftit. Hemm mart, number one, kwalinkwa mart qatt ma jiġi minn Alla. Kwalinkwa mart qatt ma jiġi minn Alla. Imma hemm mart li jiġi minn nuqqas disċiplina tiegħek. Jekk inti ħanżir għax kull ma tara tieklu, sewwa u m'għandek disċiplina, l-għadu taf x'ħajamel? Ħajjara il-tip ta' ħajja kif tgħix fuq rigward ta' ikel u kif tuħsib lilek nifsek. U inti tgħid, u l-għadu jagħmelek hekk ara, int ħad titkellem fuq is-saħħa u l-fejqan? Alright. Mela bl-Ingliż, you must master the area that you're going to preach about first in your life. Issa, ħantikom eżempju uħor. Fl-ewwel Timotju 3, tiftakar xejn tal-ministri talla il-Vanġelu għall permess ta' Pawlu lil Timotju? Għallu Timotju, jekk xi ħadd jixtieq xogħol ta' isqof, x'irid jagħmel? Number one, tkun raġel. Mhux imħawwat laqas jaf kux raġel ma wara. Tkun raġel żguk. Sewwa? Tkun miżewweġ ta' mara waħda bit-tfal, jekk Alla jkun taħ il-tfal, grazzi għal kollu tfal, u jżomm il-dar tiegħu f'ordni. Għax jekk inti m'intix qed tiffelja fid-dar tiegħek, ħa tiffelja fil-knisja tiegħek. X'qed jgħid il-mulej prinċipju ieħor. Before you preach to others, make sure you have mastered what you're about to deliver to others. Ma jfissirx li inti ma jkollokx forsi xi kultant battalja nifhimha. Ma jfissirx għax inti titkellem fuq il-fejqan l-għadu mhux ħajtantak fil-erja tas-saħħa. Imma hawn Kristjani m'għandhomx ix-xipplina hija ta'. M'għandhomx ix-xipplina fuq l-ikel. M'għandhomx ix-xipplina ta' kemm jieklu x'jieklu ma. Għala bibu, ma xejdu għax dak il-ġisem bis. La, sena. Dak il-ġisem għal għandu bżonnu. Għax minnajrek ma jistax, minnajrek dak il-ġisem ma jistax jisak fuq din id-dar, fuq din l-art. Ma tistax inti titkellem fuq l-indafa u jak tiġi d-dar tiegħek issiblek disastru. L-għadu jitħaq bik. Tifmu. Allura, master the area that you have been called to, make sure you master it in your own life. Għattifmu għahwa? Amen għahwa? Grazie mulej. Thank you, Lord. Qabel ma tiffaċċja, praise and worship team, come here. Qabel ma tiffaċċja il-Golija tiegħek. Qabel ma tiffaċċja il-Delajla tiegħek. Qabel ma tiffaċċja il-Jezebel tiegħek. Make sure li tqatta ħin fil-preżenza tal-mulej. Amen? Meta jiena u inti nejxe fil-preżenza tal-mulej. It's amazing. Tinsa li meta l-għadu jiġi kontra tiegħek, tinsa li huwa kontra tiegħek. Għax tibda taħseb li jintu Alla ħaġa waħda.
Fatti l-iskrittura taf xi tajtu. Min u maqut ma' Kristu huwa spiritu wieħed miegħu. L-ewwel Korintin 6:17. Amen, alleluja. Thank you Lord. Hija il-preżenza talla daw il-prinċipji li xxerjajt magħkom illum. Thank you Lord. Li Alla ħajjejnek biex timmanifesta, biex tattiva. Mela ħan nirrepetihomkom malajr. 1. Il-preżenza talla. Ix-xenna għall-preżenza talla kull jum. Il-ġimgħa l-oħra Pastor Henry. Għalikom ħafna minnkom kienet l-ewwel darba li smajtuha, jiena kemm il-darba smajta u anke ġieli kont ippritkajta fis-sin ta' qabel. Kemm importanti li tqatta' ħin fil-worship, tadura lill-mulej, tqim il-mulej. Amen, aħwa. Number 1 tista' tagħmilha tu jekk trid. Qed nitkellimna fuq aqdi. Aħwa. L-ebda Kristjan ġenwin ma jaqdim kien. Aqdi. Aqdi, mux tgħid li jiena naqdi lil-Alla. Tittaqdi lil-ħuk, tittaqdi lil-oħtok. Tittaqdi l-ministeru fejn Alla se jaħdem. Aqdi. U tattent biex ma tispiċċax taqdi biex tidher int. Tibżax, jiġi żmien fejn Alla jħajlajtjak u jibda jollik. Ma tattent, għax meta jibda jħajlajtjak Alla, dawwart l-attenzjoni tal-għadu fuq. Allura, make sure li tissaħħaħ sewwa li ma tmurx inti tispiċċa tiġri biex tavvanza u ma tkunx lest jew ma tkunx lesta għax jibilek ladu qabel ma inti tkun tħalt fid-destin tal-ħajtek. U dan li isma' imoħħkom hawn isimgħu sewwa. Kristjani, dawk li intom tevanġelizzaw, dawk li intom li tkantaw, dak li intom ma nafx tagħmlu xi ministeru, kulħadd imsejjaħ biex jaqdi x'imkien. Kulħadd moħħkoma. Tiġrix. Dawk li intom fix-xogħol tat-tfal. Dawk li intom taqdu fix-xogħol taż-żgħażagħ. Tiġrix. Aqdi. Infatti, iż-żmien ta' qadi huwa l-iktar żmien twil. Ħanilek għaliex tiġrix. Għaliex bosta bdew ma l-ewwel iridu jwettqu l-ministeru tagħhom u jridu what about my ministry? Stop it. Stop it. Ħanilkom ħaġa ħwa. Li kieku ma kienx il-mole għalija, jiena kieku l-lum il-ġurnata għadni qed naqdi fil-Knisja tar-Rejma l-Amerika. Kieku. Għamilt snin, naqdi hemmhekk, mhux ftit xhur, snin naqdi. U anke meta l-mulej sejaħli ma qbadx tlaqt. Tkellim mal-pastors tiegħi u ġi żmien opportun, the right timing. U ġejt mibawt. Mux kelli turrun żollu u battu tlaqt. Għax min għamel hekk waqa' fuq patattu. Għaw min kellhom il-grazzja li jirrukoperaw dak li tilfu. Għaw min li ma tilfu kollox u qatt ma rrekuperaw lura. U ġewhom wissa minn dan il-pastur. Kama minnkom tgħid li pastor jiena nixxi kif ħankun naf li qatt ma nimmissja l-pjan tal f'ħajti. Għaw xi ħadd? Always serve. Always serve. Always serve. You will never miss God's plan for your life. You will never miss God's destiny and divine destiny for your life. Always serve and have a heart of a servant. Dejjem som qalb ta' servjent. Għaddej. Amen aħwa? Halleluja. Grazzi mulej. Ħani tolbu. Riċevejtu xi ħaġa l-lejla? Grazzi mulej. Kun aware. Li wara li Alla jidilkek u jpoġġi l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu fuqek, l-attakki tal-għadu kontra tiegħek qabli jiżdiedu, anzi mhux qabli, hekk ħajġri. Imma jekk inti iżżomm daw il-prinċipji f'ħajtek, dak li l-għadu jagħmillek jiservi biss biex jollik u jippromotjak. Ejn baxxu rasna. Thank you Lord. Għaw xi ħadd il-mulej kelmu l-lejla? Amen. Thank you Lord. Mela, taqdi. Preżenza talla.
تزرع تزرع ساكريفيتشي فور اونورا. كان يريد في الجرانات اللي جايين يريد نكلمكم عشان ينا نمن لدين السنة it's a year of supernatural favor and there are keys how to activate supernatural favor in your life. شويفت كيف انت تتيفا الفافور سبرناتورال في حياتك. Some of you this year will be the year of breakthrough for your life. حفرة منكم دي السنة تكون السنة breakthrough على حياتك. Amen. Let's pray. أول شغلة الليلة يا باستر عند بزون اللوم نبدأ حياة جديدة. باللي الأول قبل كل سنة حياتي لجيسو كريستو نكون سالفات نتولد من جديد. ولو كريستو فيرامنت يصير السيتو سالفاتور تاع حياتي الأول ضربة. أول شغلة اللوم قولي ديك. أول شغلة اللوم الأول ضربة في حياتك. كنت من تيجي تقول لي انت سالفات لي عندك الا في حياتك لي نبدك مش مغفوره من تقول ما تكون تاف تقول او شات على يديك تكون تقول غاتس جيسو امين غاتس مولاي كل حد تبشر راسه بشر راسك معها ام بشر راسك تكلم مع المولاي شي حاجه من داك كل اللي قلت لكم شي حاجه مستك شي حاجه مستك تجلوش مش الأول ضربة اللي رايت ناس سيخة الجن فوق حياتهم يجروا ويتلفوا كل شهوة يتلفوا كلش. It's a pity. ده بخال متى أوليدي عشان حبهم مش حيدوا لي باتيني كاراتسا وين انتي لهم مسا لكن تيلو مسا ما حبهمش ها سبيتشان امباجيلهم هو ترى حيدهم في البريكلو اما الشيطان ابليتيلهم عشان يقردهم. هنا مش نتكلم على الكورتسا لاترالمنت نتكلم على الامبيزيونيات نسبيتشاو نمشوا بالامبيزيوني من اللي بقال بورا لين الله لنقضي نقعد البرزنسا تيو نكبر في البرزنسا تيو نزرع من هيني ساكريفيتشو تياي فينانسي في النستلا في السلطنة تلا نونرا للمنالا يبعت في خيتي موت سبيتشالي داو كليشاندو الكلمة تلا البيبيتي اللي Thank you Holy Spirit. Għaldaw kolla li intom għed s-segwu fuq YouTube, Facebook. Xwit minnkom tejt għadek minn tizgur li inti salvat jekk għandekx salvazzjoni, jekk inti vera maħfur, jekk inti ximuglet mġdid, tista tkun zgur billi taraf u tagħmel il-Ġesu Kristu is-sit tiegħek, is-Salvatur tiegħek u l-mulej tiegħek. Titolbu maħfra minn qalbek u tagħmel għażla llum l-aħjar għażla f'ħajtek. Jekk dal-persuna jenti tista' tgħid it-talba minn warajja, tittemmi li Ġesu li bentella li mitalik fuq is-salib, bata għadnu bietek, ġar il-mart kollu tiegħek, ġar is-saħħta kollha tiegħek. Miet ma t-tielet jum irxaxta bil-qawwa tal-Missier u l-Ispiritu Santu u llum ħaj. U jekk dan inti temnu, inti s-salva. U tibda it-triq, tibda l-ħajja. Amen. Kulħadd jgħid talba warajja. Inti li inti fuq Facebook u YouTube jew televiżjoni jgħid talba warajja. Lu missi qadis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Billum il-qudiem nitolbok salvani. Għatini l-ħajja ta' dejjem. Aħfil id-nubieti. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej. Għandi bżonnok f'ħajti. Nindem minn nubieti. Undur b'qalbi kollha lejk Ġesu. Ġesu Kristu, inti li bent għal l-ħaj. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, salvani. Ejja f'ħajti. Kun il-sit ta' ħajti. Nemmen b'qalbi kollha li inti tassew li bent għal l-ħaj. U li mittalija fuq is-salib u rxixtajt mat-tielet jum. Permezz tal-mewt il-qawmin tiegħek int salvajtni mulej u l-lum jien salvat. Millum il-qoddim irrid ngħix għalik, irrid nimxi miegħek. Millum il-qoddim irrid nwetta il-pjan divin li inti u destin li inti għandek għalija.
permess tal-qawwa tiegħek taħdem fija u l-Ispiritu Santu f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għaddik it-talba llum minn salvat, inwieled minn ġdid, maħsul bid-dem ta' Kristu, nubitek maħfura, issa kompli mxi mal-mulej, jibda qra l-Bibja, tkellem mal-mulej fit-talb kull jum u ejja u naqgħod magħna kull nhar ta' 4 u nhar ta' sib fis-7 ta' flaxija hawnhekk u l-ħadd fil-għodu flaxxa. Il-pija, daw kollha li kontu magħna, il-paċi magħkom. Narakom għada fil-għodu. Għada fil-għodu, nerġgħu nitkellmu fuq dawn l-istess prinċipji ma bl-Ingliż. Nfakkarkom il-ġimgħa d-dieħla jekk għal bħallum ġimgħa bħala da ġimgħa ħajkonna magħna raġel midluk minn Alla, Pastor Sophocles Christodoulou li ħajkun magħna għal-weekend minn ġewwa Apostolic Church of Jesus Christ ġewwa Ċipru. Ejjew u simgħu dar-raġel tal-Alla li żgur jekk tiġu bqalkom miftuħa ħadirċievu affarijiet sbieħ minn il-mulej. Paċ magħkom, narawkom. God bless you. Hallelujah. Ejja nqumu għażiż aħwa.